Ir-razziżmu huwa insult lil Alla. Għaliex Alla ħalaqna l-koll ġbija tiegħu. U li inti ma tistmax il xi ħadd għax hu iswed qed tinsulta lil Alla li ħalaq lil kulħadd u min hu ġbija tiegħu. Min jagħmel hekk jekk jiena ma nistmax lil xi ħadd għax hu iswed, jien li għandi problema, mhux hu li għandu problema. U aħna nafu li r-razziżmu jmur direttament kontra dak kollu li nemmnu fuq Alla u fuq l-imħabba li qiegħed fina li għandna ngħixuha billi nirrispettaw il-ħajja u d-dinjità ta' kull persuna.